Għalliema affarijiet partikolari nistgħu aħna llum nibqgħu niftakru dan il-pontifikat illi jintemm 40 sena ilu. Bħala spunti nistgħu insemmu ħafna, però qabel xejn tajjeb li jinsemmu karatteristika illi kellu dan il-Papa. Pawlu VI kien xi ħadd illi kellu sensibilità kbira għal modernità, ġifieri għal mentalità li għandu l-bniedem modern, frott il-qari tiegħu, anki frott il-kuntat kbir li kellu mal-letteratura u bil-filosofija. U għalhekk kien jaf kemm għall-bniedem modern kien importanti il-ġest u s-simbolu. Fejn forsi fl-antik kien importanti biss dak li jikteb il-Papa jew dak li jgħid il-Papa, illum huwa importanti wkoll dak li il-Papa jagħmel quddiem kulħadd u l-ġesti tiegħu. U allura kien konxu ħafna li l-pontifikat tiegħu irid jitkellem ġesti li huma konkreti. Hekk fejn qabel, pereżempju, Piju XII jibqa' magħruf għad-diskorsi kbar tiegħu u għas-solennità illi bija kien jagħmel id-diskorsi fuq ir-radju u fuq il-filmati, Pawlu VI kellu dik il-priorità li jissimplifika dawn il-ġesti, jissimplifika l-istil u l-kliem tal-pontifikat tiegħu għaliex kif jikteb huwa stess, il-bniedem modern huwa iktar sensibbli għas-sempliċità. Sensibbli għas-sempliċità mhux biex il-pontifikat jew inkella il-liturġija tal-Papa jiġu ibbanalizzati, imma għaliex illum iktar konxi illi fis-sempliċità hemm l-essenzjal. U għalhekk insemmu eżempju il-vjaġġi illi huwa għamel. Fil-15-il sena illi dan Papa huwa dar il-5 kontinenti, mar fil-5 kontinenti. B'mod partikolari ħsieb anki jagħmel vjaġġi partikolari illi kellhom skop. Eżempju fin-Nazzjonijiet Uniti fejn fl-4 ta' Ottubru 1965 għal dik il-frażi famuża, għadd iktar gwerra. Insemmu wkoll il-laqgħat ekumeniċi li kellu, jiġifieri ma' dawk l-insara ħutna li mhumiex faqda sħiħa mal-Knisja Kattolika. B'mod partikolari waqt il-pellegrinaġġ tiegħu fl-Art Imqazza, il-laqgħa ma' Atenagora, patriarka ta' Kostantinopli, jew meta fl-1975 mar iżuru patriarka ta' l-Orjent u dan għamel ġest qawwi. Pawlu VI niżel fl-art u bislu saqajh biex jagħmel ġest ta' umiltà u ta' mafra għal sekli ta' firda. Insemmu imma wkoll il-kliem tiegħu, mhux il-ġesti biss, għal dawk illi xi darba jew oħra raw xi enċiklika, xi omelija jew xi diskors minn ta' Pawlu VI jafu kemm hu profond, kemm il-kelma mirquma tiegħu verament għandha dik il-kapaċità illi terfa' ir-ruħ tagħna lejn Alla. U dak il-Papa ta' enċikliċi kbar insemmu 2 b'mod partikolari, il-Populorum Progressio dwar il-ġid komuni u l-ġustizzja soċjali fid-dinja kif ukoll l-Humane Vitae, enċiklika li hija kontroversjali ħafna imma li fiha wera kuraġġ kbir biex itenni is-sinifikat nisrani tas-sesswalità umana. Fuq kollox is-sinifikat kbir tal-pontifikat ta' Pawlu VI huwa dak ta' xi ħadd li ta' ħajtu għall-Knisja għax iħobba f'mument illi ma kienx faċli għalija. Ma jfissirx illi kien mument ikraħ imma li kien mument partikolari fejn hu kellu bżonn juri x-xhieda tiegħu għal Mulej Ġesu billi iħobb lill-Knisja.